Maħriġna. Jolħat forsi bqajt istrih naqra żejjed. Eżatt, u mhux qed ngħidu l-Karl, sorry sekonda Mark. Mhux qed ngħidu l-Karl li jgħidlek Romejna, it-8 u nofs, nofsi oħra suppost riq, qed imxi lem. Għax ovvjament ċek. Tittejx naqra Karl. U kulħadd naħseb għandu ir-rutina tiegħu. Jiena ninduna jekk norqod iktar tard minn nofs il-lejl filgħodu ħanqum għajjin. U kulħadd jisu jinduna. Għajjin iktar bis-soltu? Inkun iktar għajjin mis-soltu. Jiena normalment. Għajjin iktar mill-li jekk inti l-lum fuq din. Illum għajjin. Il-bira ħarqat fissija u nħossa. Illum inħossni xej għajjin. Għajjin, le, eżatt, u l-lum inħossa. Ndum iktar bi għax irqattart, irqad dik is-sija tard, jekk norqod. Tistax torqod iżjed? Fil-fatta lekk għandha. Ma stajtx, ovvjament. Kieku stajt kont norqod iktar u kont inħossni probabbilment tajjeb. It-tfal ukoll irraqduhom f'ċertu ħin kważi lejn l-istess. U ninduna. Għaliex huma iktar b'saħħithom u jkunu tajbin biex jikkonċentraw anke l-iskola. Ħafna, dik kont liftila r-rutina, t-tifla xi kultant kienet torqod fi 11 u nofs. Tu lejt, it-tifla qatt ma torqod iktar iktar tard mill-10 u ninduna kemm tqum ħafna iktar aħjar u iktar iffukata u tiġi mill-iskola ħafna iktar miskina enerġetika u hekk. L-ikla ta' fil-għaxija. Sewwa. Għaw ħafna nies illi jiklu fil-għaxija, għaw ħafna oħrajn illi għandhom il-lussu li jistgħu jiklu l-ikla tajba tipo u għall-lanċ naf fis-sija, fis-satej u fl-ofsinhar, u mbagħad fil-għaxija jieħdu xi ħaġa ħafifa. X'inhu l-idejal fl-opinjoni tiegħek? Pereżempju tajjeb hekk li kieku aħjar kieku fil-għaxija ma niklux dik l-ikla l-kbira? Mela, ara, ix-xjenza lek sabiħa Karl, qabel kienu jgħidulna pereżempju, ma nafux minn fejn kienu ġabuha, imma insomma, illi il-carbohydrates fil-għaxija ħżiena għax imorrulek xaħam. L-ewwel qabel kollox, huma il-carbohydrates żejda bħal huma x-xaħmijiet żejda illi ħajmorrulek f'xaħam żejjed, għax da kollox għandu postu. Però li jsibu illi il-carbohydrates mela ħansemmu l-aktar li huma ideali għalina. Il-frott, patata, ross, qed insemmu kinwa, ċiċri, chickpeas, eccetera, daw il-familja. Jekk noħduhom fil-għaxija, isibu li għandhom effett illi bih jgħinuna noqdu aħjar. Mela qabel kienu jgħiduna tikux carbs wara s-sitta, fir-realtà. Konsi ngħidilu di. Konsi ngħidilu għaliex ma tridx kemm għatlu jiena dik il-mistoqsija. Le, mhux għandek ir-ross, għandek li għandek il-carbohydrates, għandek il-kinwa li fiha wkoll, għandek il-frott li għandek hemm bil-patata. Ċfrek inti tikol aħjar mixi. Proset, ara inti għandek immaġna għandek budget Karl. Aħjar mixi. Il-pasta carbohydrates imma tipprova. Xi biċċa laħam forsi. Mela, immaġina għandna budget. Proteins, Per eżempju, it-tank tal-petrol tiegħi jiflaħ jieħu 2 litri. Per eżempju, it-tank tal-ilma tal-karozza jiflaħ jieħu litru ilma. Taż-żejt jiflaħ jieħu ċertu ammont ta' żejt. Mela immaġinaw li aħna b'ġisimna wkoll għandna bżonn ċertu ammonti minn kollox, mill-proteini, mix-xaħmijiet u mill-carbohydrates. Issa dawk għandna vantaġġ kbir. Illi waqt li aħna xorta nibqgħu bl-ammonti tajbin, jekk ovvjament nafu x'qed nagħmlu idealment taħt gwida ta' nutritionist, jien nista' noħodhom fi xina komdu. Mela jiena pereżempju Karl flok ma nieħu il-lunch tiegħi bil-carbohydrates, flok ma nieħu l-lunch eżempju bir-ross, bil-patata jew bil-frott, dak inħallihom għal filgħaxija. Biex ma tagħmilx times two. Biex ma nagħmilx times two, għax jiena xorta għandi kontrolli ta' kemm għandi bżonn, iż-żejjed ħajmur xaħam. Fimtu l-kal, għax insemmejt il-carbs, allura Karl meta semmi l-carbs ma tiġih hija Laġin. U xorta, ejja ngħidu li inti matul il-ġurnata mill-ħobs. Hemm ħafna. Imma ejja ngħidu li inti matul il-ġurnata għadek ma lħaqx jew għadek ma ħadx il-carbohydrates li għandek. Tista' toħodhom fil-għaxija. Tagħmel tajjeb anzi isibu li biex torqod illi inti toħodhom fil-għaxija. Għalhekk saqsejtek dik il-mistoqsija meta inti jista' jkun li ma tkunx qed tikol tajjeb meta ma torqodx. Għandek min pereżempju. Għalhekk inti bat min jikol risposta, ma naħseb it is make sense ukoll jkollok li jkun li mhux qed jagħmel il-kalkulu tiegħu kif suppost, għal dak li jkun jista' jkun li mhux qed jorqod sew. U marit li ħadd li joqgħod jaħseb li joqgħod ikkalkula kollox, tax dik hija xogħol in-nutritionist li idealment għal minn minna jixtieq pjanta l-ikel personali jitkellem ma' nutritionist jew dietitian kwalifikat. Imma li qed ngħidu huwa illi aħna nistgħu nżommu prinċipji bażiċi kif ġieli semmejna. Jekk jiena nofs l-ikel tiegħi f'ġurnata b'kollox ġej mill-proteini, nofsu, tajjeb, imbagħad jibqali dak il-kwart u l-kwart ieħor, kwart minnu li baqali ħajkun karboidrati kif qed insemmu, u l-kwart ieħor dejjem għandek post għal xaħmijiet tajbin u għal ħxejjex. Tajjeb, min irid iktar ikun preċiż u speċifiku hemm in-nutritionist.